Il-ġurnal The Malta Independent innota l-kriżi tal-identità li għandu fiħdanu l-Partit Nazzjonalista u l-idejat vagi li qed joħroġ bihom il-Viċi Kap il-ġdid Alex Perici Kalaxxone. Dan permess editorjal fejn ta' tħarsa lura għas-snin riċenti tal-Partit Nazzjonalista li minkejja diffikultajiet kbar li sab baqgħet ma sab soluzzjoni għalihom. L-editur tal-Independent sostna kif fil-waqt li l-ġlied u l-mibeda baqgħu problema kontinwa fil-Partit Nazzjonalista, hemm problema filosofika u li tikkonċerna l-kriżi ta' identità tal-Partit tal-Pjetà. Hawn jiġi sostnut kif il-motto ewlieni tal-Partit Nazzjonalista, Religio et Patria, m'għadux jagħmel sens għas-soċjetà li qed ngħixu fiha llum. Fil-fatt, l-editur ikompli jipponta lejn din il-problema ta' tiġdid li għandu fiħdanu l-Partit Nazzjonalista hekk kif tenna li l-partit m'għandu l-ebda mira jew għan ewlieni li għalih qed jaħdem. L-editur hawn jirreferi għall-intervista tal-Viċi Kap il-ġdid Alex Perici Kalaxxone fejn qal il-Partit Nazzjonalista jrid ipoġġi l-individwu fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu. Madankollu jgħid li dan għadu wisq messaġġ vag u fqir sabiex jifforma l-identità tal-Partit Nazzjonalista. Biex jirribatti propju dan, hawn l-editur semmi kif episodji reċenti bħal l-inkwit li nqala fid-Dar Ċentrali dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF u t-taħwit fil-pożizzjoni dwar l-introduzzjoni tal-liġi li tirregola l-użu responsabbli tal-kannabis imorru propju kontra dak li qal Perici Kalaxxone. Dan hekk kif fiż-żewġ istanzi l-Partit Nazzjonalista ħareġ maqsum u mifxul fuq dawn il-materji li propju jolqtu lill-individwu fiċ-ċentru. F'dik li kellu x'jaqsam l-emendi fil-liġi tal-IVF, numru ta' deputati nazzjonalisti fosthom l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija żvijaw minn mal-linja tal-kap Bernard Grech. Dan fil-waqt li dwar il-liġi li tirregola l-użu responsabbli tal-kannabis, il-Partit Nazzjonalista vvota kontra minkejja li meta ġew ippubblikati d-dettalji ta' din ir-riforma, il-kap Bernard Grech kien qal il-gvern ikkupjah. L-editur tal-Independent hemm jgħid li fil-Partit Nazzjonalista fil-waqt li hemm min irid jimxi lil hinn mill-eruq u l-prinċipji konservattivi tal-partit, għad hemm ħafna li ma jridux jagħmlu dan il-pass. B'hekk sostna li qabel il-partit jaraf verament xiritu fejn irid imur, iċ-ċans li dan jerġa' jibda jikseb il-fiduċja huwa żgħir ħafna.